Nilqawkom għal programm ieħor politiku. Ovvjament il-lejla ħan diskutu mal-professor Arnold Cassola, nirringrazzjak tal-ilqajt l-istedina tagħna. Nfakrukom ukoll l-opinjonijiet espressi waqt dan il-programm mhux neċessarjament dawk li huma tal-istazzjon. Mela, min hu professor Cassola u kemm ilek attiv fil-politika? Jiena sajli uffiċjalment fil-politika minn 1989 mit-twaqqif tal-Alternativa Demokratika, kont wieħed minn grupp li waqafnija. Mela, ġifiri li kemm jiġu kważi 34 sena. Jgħaddi żmien u jgħalna xagħna. Mela, se nerġgħu naraw tikkontesta fl-elezzjoni tal-MPs li ġejja u kif mortu għall-aħħar darba li kontrix tal-elezzjoni. Għax din nafu li daqsxejn differenti mill-elezzjoni ġenerali, jisom in-nies iktar jirħu idejhom. Jekk inkun għadni ħaj, għax jien għandi ċertezza għadra ma tafx jista' jiġrilek fil-ħajja l-jom. Ħares lejn Berlusconi, jew għara kemm għandu design. U nkun għadni b'satti iva kontesta bħala indipendenti, darba l-oħra wkoll kontestajt bħala indipendenti tal-MP, kien ħaġa tal-aħħar minuta, ovvjament, dak il-disgwid, insomma, alternativa. U ġibt kont 2200 vot ma l-ewwel count u 2900 vot ma t-tieni count. Mingħajr preparazzjoni, eccetera. Naturalment, il-sitwazzjoni f'Malta hija dik li nagħtu kemm minn nies il-partiġani huma kbir, però naħseb li din hija okkażjoni speċjalment tal-MP fejn Malta hija distret wieħed u allura m'hemmx dik il-barriera psikoloġika li tajtu ma nistax nivvuta għalih u nivvutalu se jinqasmu le. Inti tista' tivvota il-Malta kollha u jiena naħseb li huwa importanti l-ora tal-pajjiż li n-nies jivvutaw għal dawk is-sitt persuni li jaħsbu li huma l-aħjar li jirrappreżentaw il-pajjiż. U naħseb ukoll li huwa importantissimu wara 57 sena ta' bipartitiżmu fil-Parlament Malti li wassalna għal sitwazzjoni tal-lum li hija sitwazzjoni mwera, ħansitra assassini kellna u fejn kulħadd min jitla jieħu kollox idej, il-bi-party system, għandha di li mhux inti terbaħ ma tilħadx il-gvern. Imma ħadd il-Bank of Valletta, ħadd il-Malta Manual Theatre, ħadd il-Malta Sports, ħadd il-PBS, ħadd il-Water Service, ħadd l-Elettru, u tal-pajjiż ma jistax ikomplika. Transport Malta ddaħħal il-bażuż li kollha tiegħu. Allura hemm bżonn inkissru s-sistema u di tista' titkisser biss minn ġewwa billi jitla xi ħadd li mhux miż-żewġ partiti. Naħseb tal-MPs hija okkażjoni l-aktar forsi faċli, tista' ssir għalkemm hija dejjem diffiċli, imma n-nies, speċjalment dawk il-ħafna nies li jgħidu ma jridux jivvutaw għax tqazzu, jiena ngħidilhom isma' mhux ngħidlek tivvota lili, ovvjament. Però ippruvaw kissu sistema. Minflok ma tivvutawx, tivvutaw il-ħaddieħor u bekk hemm ċans li Malta ma tkunx rappreżentata biss minn żewġ partiti u minn żewġ gruppi fil-Parlament Ewropew, ma tkun anke fit-tielet grupp li jista' jinfluwenza, eċetera. U jinkwetak ukoll naqra l-fatt li donnu vera naraw hija problema li għandna ġiex partiti biss, però ta' donnu risqin anke lej wieħed. Dik hija problema. Għax donnu l-affarijiet, mis-surveys għal-minu da, il-Labor feret naqqas imma l-oħrajn. Ir-realtà li n-nies mhux qed jindunaw qisu forsi mhux kulħadd jinduna. Qed inaqqas il-Labor ftit inqas milli inaqqas il-PN. Il-PN qiegħed ħażin ħafna u dejjem inaqqas. Imma l-Labor qed dejjem inaqqas. Konna qed nitkellmu qabel. Il-Labor llum għandu 38%. Sa ftit snilu, qabela kien jasal 50%. Ovvjament, xorta id-distanza se tikber bejn PN u PL, għaliex hemm dawk l-eluf kbar. 70,000 bħalissa fil-polls, jekk mhux 80,000 taraw li qed jgħidu li mhux se jivvutaw. U jiena ngħidilhom, hekk intom mhux se tivvutaw, kull dritt tagħkom dak huwa dritt demokratiku. Però jekk ma tivvutawx, 80,000. Se terġa' jkollna l-istess sitwazzjoni bil-Labor jagħmel li jrid għax m'hemmx oppożizzjoni. Mela, hekk uħud minnkom, 20,000 minnkom, 25,000 minnkom, jagħtu l-vot għall-elezzjoni ta' Mejju tas-sena d-dieħla, hemmhekk ikollok wieħed mis-sitta li ma jkunx PN u PL. Ekku.
Mela, il-sistema elettorali Maltija, ovvjament, donna qiegħda tailor-made għaż-żewġ partiti. Hija tailor-made bin stess. Jien kwetak dan il-fattu li anka forsi jkun hemm grupp ta' nies li jixtiequ jikkontestaw jaħsbuha darbtej għax let's face it kif inhi. Speċjalment għall-elezzjoni ġenerali. Hija viċin l-impossibbli. Jiena ma jinkwetanix għax drajtu minn dak. Betlek issili 34 sena fil-politika. U trabbi oxra u oxra verament oxra. Xina konna aħna fl-alternativa fil-Gonzi Commission biex għal-riformi tas-sistema jitmejlu bik. Konna fil-Dalli Commission, fil-Galdes Commission għal-riforma tas-sistema finanzjarju. Jitmejlu bik. U baqgħu jitmejlu bin-nies fil-PN u PL sa issa. Għamlu, daħlu, użaw in-nisa biex ta' parsi kemm torokom qalbhom ma' nisa Maltin. U realtà għamlu l-arat kontra l-mara Maltija x'għamlu biex isaħħu il-pożizzjoni tagħhom fil-Parlament u l-qawwa tagħhom daħlu 12 nisa. Din naqbel magħha il-positive discrimination. Imma biss tal-Labor u tal-PL. U spiċċajna u għalhekk inqiegħed f'kawża kostituzzjonali li bdejt qabel elezzjoni x'kont naf li se jiġri hekk. Tara x'jiġifieri mela mara l-ewwel minn flok jażlu l-ewwel 12 li jġibu l-aktar voti ma jkunx eletti. Jażlu l-ewwel 12 Labor u PL. Mela hekk inti ġejt fl-ewwel 12 u m'intix tal-Labor PL bħalma ġara Sandra Gawci, bħalma ġara Melissa Bagley. Dawk jinnagħtuhom daqqa ta' sieq. U nixtuhom il-barra. Mela l-Labor u l-PL li l-mara Maltija jitrattawha ta' żibel. Għalihom jużaw l-mara biss biex jisaħħu il-poteri tal-partit tagħhom u l-privileġġi tal-partit tagħhom. U allura qedlek ma nistaġibx daw jaslu għal kollox. Saħan sitra kif qedlek issa di li jagħmluha lejlet l-elezzjoni li għadin. Mela bħalissa x'jinkwetak l-iktar fuq il-livell mondjali u anke dak lokali. Kollu kien donnu għaw problemi naqra. Iva, naturalment il-livell mondjali għandna fuq naħa terremot tal-biki tat-Turkija. Il-bieraħ ġar ir-raj kienet isemmi 40,000. Il-bieraħ. Kemm ħajżdidu. Dak jien naħseb se noqorbu l-200 fl-aħħar għalkemm tieħu gost u verament jiġu kidmu fajnek ma tibda tara il-ġin wara ġimgħa għadhom da u allura it-tama tibqa' dejjem hekk. Għandek il-dak kellna l-Covid li kienet ħaġa oħra u xekk li influenzat id-dinja. Influenza l-naħa għajjitna. Bizbis jiena xint naħseb xi 5-6 kilos. Jumma qabel il-Covid, ma tkomplej xorta. Għax billi kont fuq 60 sena qaflu nid-dar għal 3 xhur, l-ewwel l-ewwel darba. U fejn allura bdejt naqqar l-ewwel hemm fejn qabel. Ma tagħmilx eżerċizzju. U ma nagħmilx eżerċizzju, eċetera. Provajt niskupra ftit imma so. Għandek l-Ukrajina, hija ħaġa li ma tistax tara tarfa. There's no light at the end of the tunnel. Anzi tkrava U jisa qed issirar fis-sens li Putin ukoll qed jibgħat in-nies nara jiżvojta l-ħabsijiet Putin u jibgħathom laħam corned beef. Meta jafu li daw se jmur il-bieraħ pereżempju kien hemm battalja waħda kont qed nara 780 Russi mietu. U l-Ukrajni ftit, 10. Imma dawn essri umani, jider li ma jimpurtanix ġejna isna World War I, tibat mowġa wara mowġa ta' nies biex joqtluhom. U dawn pajjiżi kbar għandhom fejn kemm Alla nisju. Jiġifieri jiena ma nafx kif se nsibu soluzzjoni diplomatika. Amma ma taħsibx ukoll donnu qisu d-diplomazija donnu għalmenu jien m'iniex naraħħala min-naħa tal-Ewropa, l-Ewropa tgħidlek ibax l-armi l-Ukrajna. U donnu l-Ukrajna saret jisa kif qed naraħħa jiena li bil-Malti qed nagħmlu gwerra għall-Amerika u l-Ewropa kontra r-Russja u l-Ukrajna demmek fin-nofs jiġġieldu huma. Jien naħseb il-kronoloġija tittara wkoll. Ġi immaġinak aħna Malta. U b'daqqa waħda jidħlulna l-isqallin taw Italjani. Okkupawna. Jgħid li issa minnhom il-qudiem inti titgħallem isqalli. Int minnhom il-qudiem inti x'reazzjoni jkollna. Aħna li aħna żgħar bħalma relattivament l-Ukrajna ħdej Russja titlob il-xi ħadd biex jiġi għajnek. Għatajdu, nirtini xi ħaġa biex niddefendi ruħi. Sfortunatament di qed iġib escalation
ta' armi li jinbijaw, mbagħad hemm kummerċ ta' armi li Ma don il-kelma Imma- paċi, ħadd mu jsemmi. Iva, ħadd. hemm min imma sfortunatament il-Papa naħseb l-iktar L-unika għassa jena. Imma mbagħad on the other hand, imma jkollok rispett għal. Le, la tkellem tajjeb. Il-problema hi ma bniedem bħal Putin. Għaxina, l-iżbal kien li ma kienx hemm reazzjoni jibsa fit-2014 meta ħal Krimea. U da, issa daqqa waħda wasal sejla għabes is-sebajn, jrid il-Great Russia reġa. Ġerġajna morna għall-imperializmu, għall-kolonializmu tas-seklu 19. Meta suppost issa Però il-globalizzazzjoni. jista' jkun wara Putin jiġru bħal wara Gaddafi u wara Saddam jiġu wara is-sitwazzjoni U żgur kollu. jekk tara kif jitkellem Medvedev huwa ħafna iktar aħrax minn. Aha, ma Medvedev, jiena dejjem ngħidu bħala pupazzu xek. Medvedev meta qallu oqgħod President, għadlu President. Mbagħad bidel il-Kostituzzjoni għallu se nsol President jien. Il-Prim Ministru, daw minn musical chairs, kemm ilu 20 sena issa. U kull minn hemm fl-oppożizzjoni jispiċċa jew b'daqsxejn polonium, daqsxejn velenu, jew jaqa' minn xi tieqa, jibdew jkunu daqsxejn suspetti dawn l-affarijiet. U bniedem bħal Putin nippreferi ma jkunx ħbieb ta' dak it-tip personalment. Mela, ħaġa oħra narawk spiss it-tella tista' tgħid kważi ta' kuljum post fuq Facebook ir-regoletajiet speċjalment fil-bini. Aparti l-affarijiet l-oħra kollha li jeżistu hawn Malta. Però seppet tittieħed azzjoni jew bil-Malti kważi. Kombinazzjoni. Ovvjament, inti għandek situazzjoni u għalhekk mill-ġdid nerġgħu nagħdu sistema politika fejn meta għandek dal-kbar portelli stivala, jidab li legalitajiet tagħhom jagħmlu li jridu. Għaliex min jimpjega l-da, min jimpjega l-ieħor, min jagħti flus il-partit, min jagħti flus lill-Labor. Issa kombinazzjoni qed insertani propju li ftit sigħat ilu. Jiena tellajt post nhar il-Sibt bat li wieħed qed isuq b'sajla street u sapruħu ma jistax jgħaddi. Għaliex bravu Portelli, naturalment tafin, jista' jixtri il-Premier League, jista' jixtri l-PN, jista' jixtri l-Labor, jista' jixtri l-Kappellan kollu jlibsu il-mitra, papa jibsu jsir, all right? Għabat, waqqa kull min, il-radam kollu fit-triq. Dejn il-knisja l-iskola ta' Santa Teresa, fejn kien il-Go Mobile qabel b'sajla street. U ħadd ma jistamel xejn. Jien ħriġ, ovvjament, għabda tajjin, għalaj brek issa bdejna anke minn bosta Ħamruniżi, għaliex ngħid li Portelli ħallin għasser ilna l-irdumijiet, ser ilna il-widin, il-qala, ix-xara, s-sannat, għajdi fej. Malta ħadilna jibni bladdoċ bil-batching plant illegali u jibqad u l-gvern jixtri minn għandu il-batching plant illegali. Iġifieri, issa jumej wara l-autorità tal-pjanar marret waqfitu. U sabiħa il-perita ta' Portelli minni, il-ċermen tal-bord tal-autorità tal-pjanar li għaddu permessi. Għaddu mandata wara, di ovvjament fil-konflitti ta' interessi. Jien però li ma naqbilx ħaġa żgħira miegħek. Li ora jdonnu qed jeħel Portelli u erba' bħalu, però mhux il-politiċi qed jagħmlu l-liġijiet u jgħaddu kollox. Naqbel miegħek. Vodridanik ma jkunx Portelli, jista' jkun Belkim, jista' tkun inti. Mhux hekk imma inti spjega li int kif imut Jean Paul Sofija. Mhux hekk. Alright, issa jdu xarej U silenzju assolut. U silenzju, omerta. U jiġi jitmellaħ bija Roberta Bela kull ħaġa isu l-pappagall ta' Malta inħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu. Għala tkun xi tifla tiegħek Roberta Bela li jiġrilha xi ħaġa hekk u tħallix l-istituzzjonijiet jaħdmu. Jew kollha qed tmur tkisser is-swar. U kollox hekk. U sfortunatament hawn nies illuppjati f'Malta brainwashed li għax jgħidilhom hekk Robert jew qed ikunu nazzjonalisti fissati jgħidilhom għaw x'ismu Bernard, allura naċċettawha. U nibdew ngħidilhom ma l-oħrajn għamlu hekk ta' 10 snin, għax l-oħrajn hemm 25 snin. Imma allura inti għandek il-problema, il-pulizija mhux veru li mhix kapaċi, il-pulizija Maltija hija kapaċi. U turik il-kapaċità tagħha meta qiegħda taqbad il dal-kriminali
il-kriminalità komuni. U meta joqtlu. U crime serje. U crime serje, ma l-ewwel, mhux ġifieri da jurik. Il-Pulizija Maltin huma brav. U b'riżorsi li m'għandhomx ir-riżorsi daw. Però kif hemm biċċa politiku li għandu x'jaqsam Jaqaf kollox. ma jsib mhux jieqaf qasibda gafa qiegħed jinnajdu il-gatekeeper ta' Robert Abela. Biex jiżgura li kull biċċa maħmuġa li saret f'Malta fejn kien hemm il-maħmuġin Konrad Mizzikic, Kembri, Brian Tonna, kemm daw kollha nistgħu naqgħu għaddejjin għax hemm l-istisħaħ. Wara nerġgħu nsemmuhom. U meta jgħidu li ġib il-provi qegħdin hemm kollha, ħarġu fil-gazzetti, ħarġu fix-xhieda, hemm 4 ġurnalisti bravi u koraġġużi li wkoll joħorġu l-affarijiet, ma jsir xejn. Jiġifieri, hemm xi rieda politika li jsiru kieku l-illegalità, kieku vera aħna seri, tmur u twaqqafha mal-ewwel. Mhux imbagħad għax insib immigrant sera 3 bottijiet ton ta' żejt u mbagħad intellaw il-qorti mal-ewwel u waħlu 6 xhur. Il-mastat ma jista' jagħmel xejn għalhekk il-liġi. Imma l-ħalli l-Konrad Mizzi, il-ħalli l-Kiċ Kembri, daka intuħ fabrikant ħajproduċi liker issa u jibih iktar. Le, ovvjament daw affarijiet li mhux fer. Naħseb kulħadd jaqbel. Kemm ma tkunx xami. Sfortunatament hawn ħafna illupjati. Issa nisimgħu wkoll ħafna il-famużi positions of trust. Jien kwetak li f'dal pajjiż donnu hawn nies għandhom 4-5 positions of trust u jitħallsu l-1000 ta' euro fis-sena. U ovvjament bil-fors skont min ikun il-gvern. Titkun jew bil-Malti laqgħi tal-gvern jew hekk jinbidel ikun tan-nazzjonalisti. Inti temmen li mawħadd f'dal pajjiż kapaċi li huwa neutrali jew li forsi mill-alternattiva jew popolari jew m'għandu xejn. M'għandha la alternattiva, la Labor, la PM. Għandha tkun fuq il-mertu, hekk inti mużiċist tajjeb, u doq naf il-violin, jew ma nafx Rimelli, dok għaliex int mużiċist tajjeb. Jekk inti tifhem kif tmexxi stazzjon ta' television u l-PBS, nieħdok għall-mertu tiegħek. U f'pajjiż ta' 400,000 Malti hemm nies li huma kapaċi. Imma li ma dejjem esklużi imħabba dis-sistema li tkellimna fuqha fil-bidu, partitokratika li rid nieħu kollox f'idejja. U allura inti għandek dan nies li uħud minnhom inkapaċi għax dik imbagħad iktar. Għax inti meta jkun ma jkapaċ tajt tal-partit imma kapaċi. All right? Allora tajt, all right. Għandu dejjem imbottatura. Imma meta jkunu emeriti beċilli, jgħid edu hemm, jaqni. Plus mbagħad dal-pagi ta' barra minna. Jiena tal-mistħija. Malta tat u ftaħanna 100,000 għat-terremot. Issa, ta' Turkija. L-ewwel għajnuna 100,000. 100,000 ta' x'inhi. 100,000 hija terz tal-paga ta' Carmen Ċantar u ta' dak x'kien jismu ta' Kert Farrugia. All right, ta' Muscat. Terz tagħhom daw huma jieħdu 160,000, 150,000 tan-nies. Mbagħad aħna se niġu nagħtu 100,000 għal miljuni ta' nies qegħdin barra fit-triq. Huwa pajjiż m'hemmx il-kaptu, nieqpaw se kif se kont qed nara l-Parlament fuq taqdi tal-issa tal-standards. Għax issa rridu bil-fors, Abela jrid bil-fors. U qed jagħmel ħafna ħsar il-Malef Azzopardi. Għax Malef Azzopardi huwa bniedem għandu storja ta' bniedem onest, ta' bniedem li dejjem kien rett, veru jgħidu li ma tantx kien imma huwa bniedem onest, huwa bniedem li dejjem għamel dmiru li għal Malta. Illum ħanajlek huma hija diġà kwalità kbira. Imma il-fatt li Abela bil-fors lilu ġej. Għaxi għamil sib kompromess u laqazzu parti nużaf f'kariga oħra. Għed jgħamillu bis-servizz kbir. Ħabba tal-affarijiet li għed semmenti, tajjeb ovvjament. Jien kwitak il-brain drain li għed ikun għax jien naf ħafna nies. Vodri, ħalli ma neġ bl-aluf kbar, imma qed jitilqu bil-miet familji, vodri, u anke stanka 40-50 year old qed jitilqu mill-pajjiż. Mela ma nitkellmux man-nies. Jien kwitak dal-fatt. Għax huma nies li jkollhom ċertu know-how fil-qasam tagħhom.
huma nies li studjaw u speċjalizzaw fil-qasam tagħhom u dawn mhux se jitilqu għala jien. Mhux għax inxi brain drain, imma insomma, imma jien meta kont ta' 20 għalli gradwajt mort studjajt barra. U mbagħad għamilt 3 snin oħra studjajt barra, ma tagħmel 10 snin, 14 sena naħdem. Imma kont niġi lura u ġejt lura. Issa tgħidli u hija inti mhux kazzola. Għajli, imma xi ħaġa ġib lura għax titgħallem fil-ħajja. U dan nies kieku jistgħu jġibu lura daw qed jgħidu, ma rridx niġi iktar. Iż-żgħażagħ Ommitu, l-għar meta tara, l-om mediterranea. Li soltu, ma jmorru xieħal, jitlaq il-barra u da. Jajdu isma nesti low level, u jitlaq lem. Nintaqa maħħa u dritta kull-jum u blexiren ta' nies li hija xi ħaġa inkwetanti. Għax imbagħad sfortunatament se nibqgħu bis-salura ma nħorġu qatt minn il-mentalità ta' illupjati ta' brainwashed. Għaliex il-partit jgħidli hekk, għaliex il-kap jew il-mexxej jgħidli hekk. Nobdi. Ikun x'ikun, jiġri għax hemm nies jiena hemm minni. Di mhix kwistjoni ta' intelligenza, hemm nies anke intelligenti li taf li huma f'xogħolhom bravi, imma għax brainwash għedu, jiġri tgħaddi minn ġol insida. Fejn tereq bid-drana ċħireċ. U għadu kif għamel l-inauguration tal-bankina. Tlet tampiri daqsek molek għaw. Dranaċ. Dranaċ u għanki bit-taddi minn fuqom tkisser il-karozza u fi-xita ma tindunax. Let's go, il-fat l-lum. U xorta jekku jgħidu l-kux, dak għadax not ready. Ġvi, għattaraw ma' affarijiet evidenti. Imma sorta da' u nibza nibqaw b'nies bis ta' tip ta' mentalità. Li għaw fil-kfad naħseb li għet jiġri u kol. Inti toħroġ u tara bħali. Għet nġibu ħafna pajizi għaw sorry ħafna nies barra illegali, volli da mandom xesmu ma tal-bahar. Minn pajizi ovvjament tat-tielet dinja, l-unika raġuni hija cheap labor. Ekku, ta' parti għax l-Ingliż. Għet innaqsu, jiena fil-fema tiegħi, il-kwalità kemm tal-prodott turistiku tagħna u prattikament kullum kien għax illum anke ċempel jaqqas FTM bl-Ingliż. Ħonfod n-nies li qed jiġu. Meta għajdek, if you want to answer in English, na press 2. Jekk titbil-Malti press 1. Biex tafas il-1, xorta bl-Ingliż. Għax ma sibx ma. Imma jina li tikkonfondini l-aktar ma tija fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies, kemm ta' dan-nies. Mala, u tal-Malti u tal-Malti li minħabba li jekk kien ġej mill-Bangladesh, jekk kien ġej mill-Nepal, jekk kien ġej mill-Pakistan, jekk kien ġej mill-Indja, 800 euro fix-xahar, 900 euro huma jidru li huma teżor. Sħali għal imbagħad irdu joqogħdu 8 jew 10 fi flet jew ma nafx kemm biex forsi mbagħad jibgħatu 150 fix-xahar id-dar. Imma li qed jiġri l-employer Malti jgħidlek isma' jiena ħija sandi dak. Jaħdem trid taħdem bl-1200 sorry, il-minimum wage hija ta' 800. U hemm min joffri 800, ma tridx ġib il-barrani. Ġifi, anke allura inti se jinżillek il-standard of living, iż-żgħażagħ m'għandhom qatt u se jkollhom qatt iċ-ċans li jixtru dar. Li jixtru flat. Flat, mhux dar. Tant olow l-affarijiet li jienu tista' b'1000 € fix-xahar. Ma tista' qatt f'ħajtek tasal biex tixtri. Qatt. U biex tikri, imur lek kollha. Għazgur, għax għandek familja għazgur tal-100 mill-inqas tal-qamel. Kif se tajt bidlet €100? Dawn huma problemi. Is-sitwazzjoni preżenti ta' traffiku ilha tiddeteriora, dejjem sejra għallar, m'hemmx tara. Għamilna flyovers, is-sitwazzjoni ma tranġġat. Armejna l-flus. Però x'taħseb is-soluzzjoni għax donnu is-soluzzjoni l-ewwel il-mimari ċisma' in-nies bħalin Borġ, in-nies bħal Fredrik Azzopardi. Irrid ngħidilhom I told you so, we told you so, 7 snin ilu, meta ġew daw jiddandnu għax għandna 700 miljun. 700 miljun. Hemm il-ħal commissions u hemm il-ħal commissions anki ta' 45% fuqhom u daw bil-mod il-mod se joħorġu. Alright? Li inti twess, li ma titallimx mill-iżbali ta' ħaddieħor ta' pajjiżi oħrajn li huma ikbar minna, imma ħadu dil-filosofija li twessa, ta' mwessa u mwessa. Issa daw pajjiżi li minn ponta sa ponta għandhom 7000 km, jew kontinent Amerikan. Xorta bit-12 lejn iwessaw u jeħlu fit-ċirkondarju.
Issa immaġina mela qed narawhom daw. Ektar l-akkordu anulari ta' Ruma, ektar l-MI5 tal-Ingilterra biex toħroġ minnhom. Mbagħad terra, ma tagħmel satej biex toħroġ. Fira xawes. Issa Malta mhux loġika li jekk aħna 27-28 km bit-18 tista' twessa kemm trid, imma fl-aħħar trid toħroġ into one lane biex tidħol tmur il-gżira mill-Regional Road, trid tidħol f'Herpet. Alright, biex toħroġ mill-flyover tal-Marsa u dinżel għal-ħalqor minn bad, tittar ġo waħda. U allura di ednija għalwa l-ambientalisti, għalwa l-NGOs, għalwa għax il-loġik. Ma rridux jisimaw, is-Surjien u s-Sur Fredrik. Alright? Issa, xini, hemm soluzzjoni. Jina nara biss possibilità waħda li konna ngħiduha qabel. U issa iktar u iktar rridu ngħiduha. Irridu naqsu il-numru ta' karozzi privati mit-triq. Biex naqqas il-numru ta' karozzi privati mit-triq, trid tagħti l-inċentivi. L-inċentiv tal-linja b'xej huwa tajjeb imma jekk inti huwa biss tal-linja b'xej. U mbagħad jiena noqgħod nistenna siegħa u nofs il-bombi. Jew siegħa biex tgħaddi u l-kaddi tal-linja mimlija u tgħaddi l-oħra u tgħaddi l-oħra. Se nispiċċa nerġa' nmur nuża l-karozza. Allura inti trid l-ewwel tiżgura li t-trasport pubbliku huwa suffiċjenti. Jiġifieri tkun regolari. Irid ikun 24 hours, jekk mhux 24-21 hours a day. Irid ikun, hekk inti illum għandna 300 karozza 400, irid ikollna 1200. Iva, inħallsu is-sussidji ma jimpurtax. Għax testi franka ħafna iktar affarijiet. Hekk inti fir-raxawe, ma sax toħroġ il-karozza u ma toħroġ ta' wara 20 minuti oħra. Le, trid toħroġ kull 3 minuti. U trid toħroġ nofsa vojta biex taqbi. Taħseb fil-verità l-gvern għalkemm joqgħod jgħid li jrid fuq l-ambjent bla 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 bla. Jieħu qatt kieku kellhom jiqfu l-karozzi vera, għax da jkun smaw il-fjuħ. Mhux ovvja. Li huwa taxxa. Bartaxxa irid jaħal il-gvern mill-petrol. U l-karozzi ma tixtri l-karozzi. Vodri fil-verità noqogħdu ngħidu. Il-gvern huwa influenzat ukoll minn tal-lobbies. Il-lobby tal-karozzi. Mhix waħda żgħira Malta. U hija waħda qawwija. Ma ninsawx ma l-sponsorships lill-PL u l-Label il-flus biex imexxu u biex jagħmlu dak kollu li jagħmlu u biex jżommu televisions bit-telf ta' 600,000 u fattijiet miljuni u income tax biljuni, eċetera. Dawn iżommu għom ta' mhux jinwin. Jiġifieri allura mbagħad ikoll impattilek il-pjaċiru. Unżommu il-karozzi, noqogħdu nitkellmu il-Project Green, nitmelħu bin-nies. Il-Project Green. Issa għandha Project Black ukoll. Mela. Taqbel, ma il-gvern donnu d-deċida fi żmien Joseph Muscat u jidher li ta' komplija. Taqbel jew le, jien naħseb Adrian Dalija kellu raġun meta qal l-ekonomija tikber bin-numri tan-nies. Kienet loġika. Taqbel maħkem ma t-tib ta' ekonomija. Pajjiż żgħir bħal tagħna li huwa overpopulated. Assolutament le, imma biex inti ma tagħmilx da, number one, trid tagħti salari ġusti. Mela trid tibda billi rivoluzzjoni fil-minimum wage. Ma tistax tibqa' minimum wage li kienet tajba 10 snin u 15 sen ilu. Għax jekk inti ma tagħmilx hekk, allura biex tiżomma dejjem 800 euro u tibqa' ma tiċċaqlax, iġġib in-nies minn Nepal u mill-Pakistan. U minn apparti il-fatt li dan nies taf kemm qed jieklu minn fuqhom għax dawn iħallsu l-aġenziji u l-aġenziji taf minn huma. Min se tittieħu. Żamm Dabona, l-Ozone. Charlon Gude, per esempio Charlon Gude, jiena kont Rixtajin. Illum ma nafx għadux, għadda Prim-Ministru, il-xizmu tal-Prim-Ministru, il-ras tat-ton, u fil-2017-18, jina għandi kontrat tad-ditta Ozone ma nafx jisimu ġaġek. Il-firmatarju pala għet mill-second signal, u għad Charlon Gude, biex iġib il-nis minn Nepal, eccetera. Però ma taħsibx qed ngħidu. Imma daw x'qed jiġi meta inti ġib. Issa dum jista' jkun li m'għadux, sar avukatu, eċetera. Issa biex inti iżżomm dejjem il-pagi baxxi. U allura issa jiżu dejjem in-nies jolow dejjem il-flattijiet. Iktar ma jiġu nies minn barra, iktar allura trid iddaħħal 10 fi flat. U l-verità iktar tibni, għax tibparti minn dik u li qed. Iva u le, għax ukoll hemm bini bojku, u ċertu bini li qed isir.
inti s-sibt se jmorru tal-Bangladesh di għajxu paċe f'ta' portelli. Jew issa f'dali ieħor li tira ta' Juanġlu Xwireb, 33 oħra, bit ma bil-miegħu. Min taħseb li daw se jmur tal-Pakistan, tal-Bangladesh. Le, jaf jintlaw uffiċini ta' parsi jew ta' parsi uffiċini. Uffiċini, aħna rajna wkoll, jaf jintlaw ukoll ta' parsi jintlaw dal-qabda Russi, Ċiniżi, ma nafx pajjiżi oħra li rajna li qed jixtru ċittadinanza Maltija. Da fejn inti tonfoq miljon biex insir Malti. Nonfoq 10 oħra nieħu nofsu nar u fuq. Jiġifieri dan ħafna fa. U jaħassa ninsow li aħna ma nisqallija, mhux qed ngħidlek l-Amerika li hija kontinent. Żgur, sqallija mill-kopra. Ma sqallija taf kemm hi. 82 darba ikbar minn Malta. 82 times ikbar minn Malta sqallija. U sqallija għandha l-muntani, għandha l-vulkani, għandha l-foresti, għandha l-dadajjar, għandha l-baħar, għandha l-kampanja, għandha l-eneb, għandha z-zebbuċa. Aħna x'għandna. Daqshekk aħna nitfa'. Mhux tortana, ġejjek. Ora, imma nelu, nadatta Ek jiena il-kassola niżel 80 kilo u twil 5 pidi u 6 pulsiri. Kif vedi timmur il-ħabbata ma' Cassius Clay li għandu masil daqshekk, eccetera, u li huwa twil hekk u li huwa trejnijat. Dak jagħmel xogħol tiegħu ta' boksa jiena nagħmel xi ħaġa oħra, noqgħod niktib. Nadatta ruħi għas-sitwazzjoni tiegħek. Bħalissa għam is-soġġett ukoll fil-pajjiż tal-abort. Jien fil-fema tiegħi l-liġi li kienet ħadidħol u abort, nispeċi naħseb qatt jitmella bil-kliem. U fil-fatt issa dej backtrack disu daqsxejn għalissa ftit ħin. Ma nafx se jiġri. X'inhi l-pożizzjoni tiegħek fuq l-abort? U hija differenti naħseb mill-partit li kont qabel. Meġdubi li hija differenti għax jiena tlaqt mill-Alternattiva Demokratiku propju minħabba li għandna femijiet differenti dwar l-abort. Jiena kontra l-abort, però meta riżenjajt qed ħlief meta il-ħajja tal-om tkun periklu u anki s-saħħa tagħha ma meta tiddefinixxi x'tip ta' gravità tkun u mhux taqbad qed il-kelma mingħajr ma tiddefinixxi xejn. U jiena naħseb li din ħaġa differenza jien bejn u forsi oħrajn, jiena naħseb li kwestjoni filosofika. Inti jew temmen li l-fetu huwa ħajja umana. Jew temmen li mhuwiex. Allora jiena mhux soqgħod ngħidlek għax inti x'xi u inti se tmur l-inferm. Jiena dak tip ta' diskors idejjaqni assolutament. Bħalma jdejjaqni minu favur l-abort jgħid inta laħħal hekk għaliex int raġel u inti ma tifhimx u inti antikwat. Le, jiena ngħidlek ara, jekk inti titlaq mill-fema, aħna minn għandna femi differenti, mill-fema li fetu mhuwiex ħajja. Nista' nifhem għaliex temmen hekk. U ngħidlek okej, ma naqbilx miegħek imma hija I respect your way. Imma jekk jiena nemmen li huwa ħajja, allura jiena ma nistax nagħmel dak. U għandek fejn kellna d-diżwit u għadru ma naqbilx okej. Fil-fatt kellna tabib il-ġimgħa l-oħra hawnhekk. Dottor Soler għal ċarotot għal minnaħa ta' xjenza. Hija ċar li meta jkun hemm iċ-ċelluli li dik għal di ħajja. U dik qisu l-argument jekk sa nimxu ma' xjenza. Ma sfortunatament imbagħad għandek ma tistax tgħid. Mhux sfortunament fis għandek id-doctors for choice. Huma wkoll se jgħidulek isma' ix-xjenza. Aħna mhux xjenzjati wkoll jgħidulek minn doctors ukoll. Jiġifieri dawn mhux se naslu qatt. Tista' qatt bix-xjenza. Għalhekk ngħidlek filosofi. Għax huma se jgħidulek le. Ix-xjenza dawn a clump of cells, le? Però allura jiena. U qed jgħidlek u jiena naqbel miegħu għax ma solet tal-każ għax nemmen li hija ħajja. Imma jkun għalija filosofika, laqgħa xjentifika għax ix-xjenzjati bejniethom se joħorġulek verżjonijiet differenti. Però allura jiena bħala Melki, hekk imur inkisser il-bajt tal-frigen. Tal-għodhom ma twildux, mhux naqa' cells u hekk. Basta targa, però daw l-istess nisalla ħares mbagħad mort kissillhom bajda. Ma fil-fatt. Ta' fekruna għax jitolbu li fil-fatt. titħaġġar. Aħna nikluhom għal breakfast il-bajt tat-tiġi. Dak huwa fellus potenzjali. Għax għadha absurdum, kważi inna sal biex ngħidlek. Allura għadha absurdum hekk laqqas ħaxix nisatikom. Ħajja. Qed tifhem? Jiġifieri, hemm diversità. Fil-qasam tal-bniedem
Jiena nemmen li huwa fetu huwa ħajja. U allura dik hija l-pożizzjoni tiegħi fuq l-abort. Però bla l-insulta u l-anajja. Huma dawn il-fanatiċi li jgħidu li xulxin u li inti indemonjat u li inti ieħor mhux hekk li nispiċċaw tkisser kull tip ta' argumentazzjoni. Naħseb problema wkoll li tintaqa' magħha inti u n-nies ovvjament li jitkellmu miegħek huwa l-għolli tal-ħajja. Kemm li hawn ċertu aġenti qed jeżaġeraw u jien xi ħaġa li tinkwitani li qed ngħidu għandna inflazzjoni ta' inqas minn 10%. Jien naf xi ftit kif taħdem l-inflazzjoni, dan l-affarijiet li jikkalkulaw mhumiex jolew jew qed jiġu sussidjati bħal huwa sussidjat il-ħalib, qegħdin jissussidjaw il-ħalib għax dak jidħol fil-cost of living. Imma mbagħad jola l-jogurt, jola l-ricotta, jola bla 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 kollox l-istess il-ħobż. Il-ħobża li tkun fil-cost of living ma tolix. Allura fil-verità u iktar minn 10% da kulħadd jaf il-prezzijiet mhux b'10% qed jiżdiedu. Enormi. X'taħseb jista' jsir fuq qalbi xi inkwetanti li għal ħafna nies. Jiena konvint li hemm qed japprofittaru. Huwa veru kien fatt li fil-COVID ola il-container miċ-Ċina 5 darbit veru. Għax naf nies li jaħdmu hekk u jgħidu li ma xiex sa nagħmel. Kol fatt veru pereżempju li bħalma ola l-gass. Enormement. Kemm issa l-gass niżel reġa' ġielu fejn. All right? Allora jien li dejjaqni, mhux li dajli kollox Alla jbirek jew issa llum jew COVID. Jew Ukrajna. Kollox Allora jiena nixtri Mono Espresso li l-kafe huwa ġej mill-Italja. Għax issa llum binqasmu 140, 150 ma ssibx espresso Malta. Immur saqalli jasibu bil-1. Iva l-Ukrajna dak ma teffettwhomx il-daw. Allura il-COVID ma jeffettwhomx. Ora, veru, għandak it-tikka vjaċ iktar ma tal-sqallija, trid toħodha consideration. Imma mhux li tiġġustifikalek din iż-żida kollha, ġieli nippretendi wkoll li l-ġulija li meta tola ħaġa tgħid isma' skużani u li daqshekk se jkolli nollilek. Però l-għada jew tleġġi xhur wara li titbaxxa u tinżel. Niżil għalfej għandi pereżempju jiena għandi l-għażla. Ħafna Malti. Għax għandi dil-arja pura bella. All right. Minn m'għandux taqbdu għela. Li għandi jien. Minn Malta 31 euros. Immur il-Greċja. U nixtieq bil-12. Iġi jien franka 19 per. Għattejt 3 times as much kważi. 19. Oħra, l-oħra x'kienet id-darba l-oħra. Xtrajtu mal-ħabib tiegħi mill-istess mill-Greċja. Pillolita tal-istonku. Għaw Malta 34.50. Naflu mumma. Taf kemm huma l-Greċja? 8 euros. Eżaġerazzjoni kbar. 4 times as much. Issa jgħidulek għax aħna żgħar u għax aħna. Imma sorry, bħalma għamilna għall-vaċċin tal-COVID. Fejn l-Ewropa kollha għamlet xtrat imbalk għall-Ewropa kollha. Ma jistax isir hekk ukoll għall-bully bit. Bil-forsa aħna rridu nixtruh iktar minn hawn minn hemm biex ngħid. U jiena mhux tajjeb tbal ma nafx għaliex naf li kien żgur. Biex iġġib prodott ta' mediċina partikolari qed ngħidu prodott wieħed biss. Il-liċenzji xi 5,000 euro. Kieku kellu l-gvern ineħħi ara kemm jistgħu joħroġ anke ma nasibx hija kwistjoni tal-gvern lokali, dik hija xi ħaġa Ewropea. Hija xi ħaġa Ewropea. L-aġent ikun wieħed tipo tal-mediċina. Li l-liċenzja li tħallas għal 5,000 u allura ma jgħidlek hemm aġenti jgħidlek isma' jiena minn da. It's life saving, hemm prodotti Skur mala, jien nafbihom. Life saving u joħduhom imma li jiena seba' min nies. Ma stax inġi, ma nistax jiena inħallas 25,000 liċenza biex imbagħad inbih. Jiġifieri hemm dan il-problematika issa qed ninnota li forsi tisir xi ħaġa qed ninnota n-numru ta' pereżempju mediċini li qed ikollhom qed jiġu minn Rumanija pereżempju. U mbagħad bl-instructions fuq barra, qed iwaħħlulhom bl-Ingliż fuq barra għax minn ġewwa tkun l-istess. Wieħed tal-imniem biex nagħmlu xi reklam. Wieħed bidlhom kemm hemm l-isem, eċetera.
Jiġifieri naħseb li hemm dal-metodi li tista' tagħmel. Iżomm moħħok li qegħdin ngħixu free market, mhux ikkontrollat, u sfortunatament hemm min qed japprofitta ruħu għax bl-iskuża li jisma' mhux imkien ieħor. Qed tkun naqbad il-karozza. Bekk imur għax imur vaganza u nixtri waqt li nkun hemm. Imma biex inkun minn tassim intla rabat, noqgħod satej fil-kju u xek, taħli ma nafx kemm taħli ma nafx kemm petrol, jew kellna nitlef tal-linja u noqgħod nistenna tila biċ-ċikki għax ikollu xi traffiku, ħalli nixtriha euro inqas. Ma sens. Allura hemm bżonn li jkun hemm kontrolli fuq l-abbużi. Mela, problema oħra li nħolqod dal-aħħar hija s-sistema tal-BCRS, tal-fliexken tal-plastik. Naqblu li l-prinċipju huwa tajjeb, però donnu kollox isir sob bil-bidu tas-sistema. Bħal karozzi tal-linja fil-fema. X'taħseb li dik għax dak ikun hemm inkonvenjent għall-anzjani. U għandek noħolqu ħafna traffiku iktar. Għax biex tmur u taħdem waħda, da ma tgħidx tmur bil-mixi tgħid tmur ara forsi l-iktar viċin. Wan hemm lokalitajiet bħal ħallija l-qasem. Wada żgur li tmur bil-karozza x'imkien, tmur ma taħdemx, toqgħod mill-gargur, tmur ħattart, ma ħattart tinżel bil-kirkara, vodri festa sħiħa u iktar inkwinament fil-verità. Il-prinċipju huwa tajjeb ħafna u għandna nkomplu fuq. Però inti qabel tibħal karozzi tal-linja. Mhux tagħmilha b'xejn. Imbagħad m'hemmx karozzi li jgħaddu jew noqgħod narhom għaddejjin narhom għaddejjin mimlijin. Din l-istess, jekk inti trid nużaha, għandek il-bins biżżejjed tal-Malta kollha. Għal kull ma kellhom 300, hekk aħna qegħdin nofs miljun. Kull wieħed jixrob fliexkun il-mażajt kuljum, diġà għandek nofs miljon fliexkun kuljum, ma inti għandek bżonn l-ewwel tkun kopert ma' Malta kollha dawn il-magni. U mbagħad kif ikollok hekk, da sistem. Bil-forsi jridu jżidu l-affarijiet biex inti għandek il-kumdità li tista' tmur, mhux tmur, jien naf min spiċċara minnhom falqa. Boros, għajdina sabax bajt indur. Le, qed jiġri. Mela, suġġett ieħor li fil-fema tiegħi sar inkwetanti fil-pajjiż huwa l-libertà tal-espressjoni vera. Ngħidu ta' parsi rranġajna liġijiet biex nistgħu nitmelħu bil-politiċi, però donnu għaw biżibilju ta' suġġetti u kif semmejt tajjeb inti l-ewwel donnu dejjem jitkellmu saru żewġ estremi, jekk tkun però something in between, inta xettejtek u inta xettejtek u inta xettejtek. Jiena qed nara li għandna varjetà ta' suġġetti li bil-Malti qed jiġu ċensurati. Jew għar minn hekk. Il-persuna. Qed ċensurata tiġi ċensurata l-persuna. Kollox Alla jbirek sar hate speech. Anke l-aktar affarijiet redikoli, jiena nemmen li hemm hate speech li ngħid l-eżempju jien naf mur oqtol il-dak jew il-dik jew l-oħra jew il-dawk eżempju għamilhom xi ħaġa. Gravissimu. Gravissimu. Però naħseb jiena għandna każijiet bħalma kellna reċenti għaw dal-każ issa kif taf jien m'iniex reliġjuż. Però nemmen li daw ta' kordi ma xi eżempju għandhom dritt jitkellmu. Mingħajr ma jkunu voltieri ngħidu isma' da għax inkella jien nemmen li tasal ir-reliġjon Kattolika fl-aħħar mill-aħħar tgħidlek itlob biex tfiq mill-mart, mhux titmellaħ bin-nies xjentifikament qiegħed. Xjentifikament iwa x'għand it-tabib għandek tmur, mhux titlob. Jekk ħanużaw l-istess. Argument daqsxejn. Le, imma daw jemnu fella tagħhom, insomma, whatever, insomma, ma jgħidu l-alla tagħhom, kull reliġjon tgħid l-alla tagħhom huwa tajjeb. Jiena li nara bħala ċensura u suġġetti li ma titkellimx magħhom. Li inti persuna bħali, la tista' tidher fuq il-net. La tista' tidher fuq il-wan. U laqas Anzi biex inkun onest, mhux razzjonali f'sentej, dartej, imma fuq xiex. Waħda biex nitkellem fuq Giorgia Meloni, 15 minuta. Għax mhux Maltija. X'ma sax imur ngħid qabela l-ħniżriet li jkunu qed jipproponu jew beħsibhom jagħmlu eċetera, jew il-ħmerijiet li jgħidu, dak li għax Maltin. Jew kellha hekk nikteb fuq l-assedju l-bit. Meta noħroġ xi ktieb hekk, dak Muru, prosit, dottor Cassona, li maħna bravi, eċetera. Jiġifieri, il-problema ta' ċensura jgħid nara l-ewwel net mill-xandir. Li x-xandir qiegħed esklużivament għal użu tal-poter.
għandek min jikkontroll, għandek kollox iġġiex partiti, l-awtorità tax-xandir, parti l-sistema elettorali, il-Kummissjoni Elettorali, eccetera. U allura kollox mażul, il-programmi dejjem se ftit programmi ta' dibattitu li hemm fuq tajli tal-PN u tal-Labor tagħhom. U tagħhom xejn qed jisirqulna it-taxxi tagħna. Il-ftit li għadni naqra jew il-programmi kważi anka ex-PN qed ikunu. Laqqas il-PN jew ta' parsi stidinlek xi ħadd tal-Labor u mbagħad biex jew ex-Labor imma nafu li huwa Labor, u xi ħadd ex-PN biex ta' parsi ġibna tal-PN il-binax biex ikompli jaqla l-PN biss u il-gvern. Din l-esklużjoni ta' parti kbira tas-soċjetà. Għandu jkun hemm spazju, anki television spazji fejn min dak li hu jista' jsemma leħnu mingħajr ma joffendi, mingħajr ma jinċita l-vjolenza, mingħajr ma jinċita l-attiv. Mbagħad il-problema oħra biex siktub li qed nara llum għax hija organizzata hija Facebook. Illum inti għandek u tibda tara l-ismijiet organizzati daw kemm biex jippruvaw jiddemoralizzaw, jkissruk, eċetera. Bħal m'għamlu ma' dak fil-fatt. Iżolawha, alright, issa fejn kienet taf tkun ħarxa u anki kattiva xi kultant. Però il-mod kif inti torganizza ruħek dak il-mod, le, u issa iktar u iktar. U tarom, għax tar anki ċerti nistati ma daw. Daw, f'sessijom, issa per esempio għandi wieħed dal-ħar 15. Daħal għet Rosario, Rosario, għaxen. Dak u ħagġa li nagħmel, jagħmel il-clown, u mbagħad jiktepana l-kassola di clown. U issa kemm jgħidlek. Għalbejn huwa. Ma imma mbagħad tagħmel ritratt ta' missieri mejjed 150 sen ilu li kien jagħmel l-ewwel mill-ewwel programmi fit-television Skola Popolari tat-TVN jgħallem il-matri television 1963. U l-bira qed inqalleb fuq affarijiet oħra u sibda ġiex ritratt tiegħek. U taġġija. Tagħmel ritratt ta' missieri jgħallem Skola. Clown kassola. Il-idea Jon kella għamilt il-ritratt u tkellem dwar Jean Paul Sofija, Miriam Paċ u għamilt il-27 isem jgħamilek il-slajmi. Il-slajmi, sorry, il-smiley. Smiley. Tal-biza. Biex xeħ titħabbi għadi, ta' mawt nitkellem. Ġifiri sfortunatament imma dawhom organizzati u kważi semi-uffiċjalment. Il-tattika saret dik, speċi, jizomma ok. Le, fil-fattenti jibbenjaw kujtuk il-bens, għax inti mbagħad ovvjament il-news feed tiegħek jitilgħu dejjem taħt il-tannies, jew ma jitilgħux. Ma nafx kif taħdem. Allura ovvjament inti anke speċjalment li jekk ħatoħroġ għall-MP, daw jibdew fuq in-nies jekk jiena niftaħ il-Facebook tiegħi. Ma tibdix titla'. Rrid nfittxek. Jiena biex biex ma tiġix. Ħalli inti reklam tiegħek ma jmurx fejn fuq da parti mill-algoritm li għandha l-Facebook li jekk kif tajjeb inti. Dak qed jiġri għalhekk jien qed il-periklu taċ-ċensura għax illum il-verità l-Facebook għandu saħħa daqs it-TVN. Jekk jiċċensurawk minn hemmhekk inti għandek problemi biex tasal għand in-nies. U da qed jagħmluh fuq kulħadd fuq minn ma jaqbilx magħhom, issa minn ma jaqbilx magħhom fuq ir-reliġjon. Inti għax issemmi ħafna l-ambjent. U appunt valedissimu. Jien naf xi ħadd ieħor forsi fuq l-immigrazzjoni ma jaqbilx li nibqgħu ngħixu daw in-nies kollha kemm legali u kemm illegali, qed niċċensurawhom kollha. Dak jien fil-fema tiegħi huwa xi ħaġa tal-biża'. Għax għada ħankomplu inkabru il-section li dejjem niċċensuraw. Jien nemmen illum kieku defni għada ħajja, di ċensurata minn Facebook. Żgur. Enti tajt minn Facebook minn barra? Minn Facebook żgur għax jibdew jirrapportaw in-nies. Malta mbagħad ovvjament Malta jkollhom il-gruppi tagħhom li jgħidulhom isma' meta jgħidu ħedħol fuq defni għamilha report għax qalet jien naf Melkim ikraħ. U dik, podri dejja sistema. Jien kontetta, nista' jkun forsi ma naqblux fuqha meta l-Facebook iċċensura il-Donald Trump, il-President tal-Amerika, hemmhekk jiena ħoloq preċedent għalija li kumpanija privata għandha dritt tiċċensura l-nies skont x'jaqbilha u llum Twitter qed joħroġ ukoll. Imma ħafna għal meta jkun il-gvern li huwa statali li huwa pubbliku
Għax il-privat ta' jagħmel għal flus, se jagħmel biex jipprova jdaħħal iktar, eċetera, għax jidillu apparti motivazzjoni ideoloġi. Imma met inti għandek l-istat, it-TV tal-istat, li jeskludi li sezzjoni kbira ta' popolazzjoni għaliex l-interessi tiegħu u jdaħħal in-nies tiegħu f'kull ħaġa. Però anka Twitter qed joħorġu Twitter files ukoll. Daw qed joħroġu ma' xi Musk huwa daqsxejn eċċentriku però fil-verità dik għalina xtajtu għal da kien hawn algorithms li jiċċensuraw b'mod awtomatiku kull min jitkellem kontra l-vaksin tal-Covid. Anka jekk huma ġurnali xjentifiċi. U ngħidha jien jista' forsi jgħid ismu Malcolm fi xifhem. Imma qed jgħiduha tobba. Fadil huwa periklu tal-kumpaniji kbar, għax aħna naraw l-kumpaniji ta' Malta l-kbar, imma dawn mbagħad huma mondjali. Li jkollhom kontroll fuq xiex naħsbu, fuq xiex nitkellmu, fuq kollox. Ħseb wara hekk it's not well managed, se jiġibda l-A1. Żgur, huwa periklu li dawn ma kollha għodda utilissimi. Kif hu tagħmluhom għat-tajjeb. Imma billi l-bniedem bħalma dejjem għamilna, bħalma dejjem nġib l-istorja anke l-istudenti fil-klassi ta' Nobel Prize. Nobel inventa d-dinamite, TNT. Meta ra kif ġiet użata biex jinqatlu n-nies, għadha inventa biex inti meta taħdem il-taqfel. Franka xogħol. Għal ġiet tan ġitu kriżi li waqaf minn kollox u għamel il-Nobel Prize for Peace. Ġifieri għax il-bniedem sorta għalhekk għandek bżonn fil-ħajja il-checks and balances u fid-demokraziji biex jien almenu kan il-kassola tiegħu xi ħaġa għalina hemm xi ħadd jiġbidu winnejja. Mhux qed niġu għaw jitmejlu bik u jitqu bik u l-evident dak li hu evidenti jgħidlek li mhuwiex. Żgur. Mela, l-ħintana għadda l-lum nirringrazzjak ħafna tal-qajt l-istatina u konvint l-nies ħadu pjaċir jisimgħu kax fimni. Suri affarijiet tal-Facebook forsi aħna żgur. Għax ovvjament għandek ideat li huma validi ħafna, tista' ma taqbilx miegħek ovvjament, però dak li jkun jien dejjem nappella biex in-nies mhux jemnu lilek jew lili jew kull min ikun hawnhekk, imma almenu waħsbu għamlu r-riċerka tagħkom, mhux iċqalilkom dejjem xi ħaġa tal-partit, temnu kollox il-partiti tagħkom u donnu n-nies l-oħra kulħadd ħażin. Ma nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejla u nilqawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Grazzi ħafna.